Kapitlu 7. Insibu modi ġodda kif nintaqgħu. Il-Papa jibda dan il-kapitlu billi jgħid li għandna bżonn il-paċi biex infejqu il-feriti li huma miftuħa. Id-batija u l-konflitti ibidluna. F'dan is-sens ma baqax iktar lok għal kliem vojt f'diplomazija falsa jekk aħna maħniex lesti li verament nidħlu fi dialogu sinċir u onest mal-oħrajn anki fir-relazzjonijiet bejn il-pajjiżi. Dawk li huma għedewwa ta' xulxin iridu jitkellmu l-verità u jikkoltivaw dik li l-Papa jsejħilha memorja penitenzjali li fija jirrikonoxxu il-passat tagħhom kiefer kemm hu kiefer imma biex fuqu jibnu futur sabiħ. Il-Papa hawnhekk jerġa' jġib bħal eżempju il-familja fejn kulħadd jikkontribwixxi għal ġid komuni mingħajr bl-ebda mod ma jħonqu l-individwalità ta' kull persuna. L-individwi fil-familji jistgħu jiġġieldu u dan il-Papa jirrikonoxxih anke fid-diskors li jagħmel u l-interventi, imma dan ma jnaqqas xejn mir-rabta ta' bejniethom. Fejn il-ferħ u n-niket ta' kull membru jinħass minn kulħadd. Huwa juri x-xewqa tiegħu li l-membri tas-soċjetà jaġixxu il-koll bħala membri ta' familja waħda. Il-Papa f'dan il-kapitlu li huwa l-kapitlu ta' qabel tal-aħħar jerġa' jirritorna wkoll għat-tema tal-ħbiberija soċjali għalfejn għax dan huwa bħal binja kollox jibni waħda fuq l-oħra. U jgħid li din ma tfissirx biss lil gruppi li xi darba kienu mbegħda minn xulxin jerġgħu joqorbu lejn xulxin. Imma l-ħbiberija soċjali tfisser ukoll l-inklużjoni tal-foqra u l-vulnerabbli fis-soċjetà tagħna. Il-paċi fis-soċjetà tista' teżisti biss jekk kulħadd ikun inkluż u meta l-inugwaljanza tisfa fix-xejn. Il-Papa jisħaq fuq l-importanza li nifhmu il-valuri tal-maħfra u r-rikonċiljazzjoni. Il-maħfra ma jfissirx li nħallu persuna li tagħmel il-ħażin u fil-każ ta' persuni li għandhom il-poter, maħfra vera titlob li dik il-persuna titneħħilha l-poter li ma tafx tuża u li permezz tiegħu qed tnaqqas id-dinjità tagħha u ta' ħaddieħor. It-tjubija fil-qalb tal-bniedem skont il-Papa twassal għal kuxjenza tranquilla u għal ferħ ta' vera anki fost id-diffikultajiet u n-nuqqas ta' komprensjoni. Kemm verament il-koll kemm aħna nistaqsu l-xulxin anki konna momenti ta' diffikultà imma nħossu dik il-paċi fil-qalb li minkejja d-diffikultajiet kollha aħna tranquilli, aħna sereni. Imma meta l-konflitti ma jiġux solvuti u jibqgħu moħbijin u mitfuna fil-passat, is-silenzju jista' jwassal għal kompliċità fatti gravi u dnubiet. Id-dnub mhux biss dak li nagħmel jien, ma dak li jinħalli għaddej, mhux b'mod inkonxju, imma b'mod konxju. Ir-rikonċiljazzjoni awtentika ma taħrabx mill-konflitt, imma rikonċiljazzjoni awtentika isseħħ fih dan il-konflitt. Għax ir-rikonċiljazzjoni tkun miftuħa għal dialogu miftuħ u onest u kif ukoll dialogu li jseħħ b'ħafna paċenzja. Il-Papa jgħid ukoll li r-rikonċiljazzjoni hija att personali. Għalkemm bżonn juża, ħadd ma jista' jimponija fuq is-soċjetà. Imma din tfisser ukoll li b'att personali u ġeneruż, persuna tista' titlob biex kastig ma jingħatax lil ħaddieħor għalkemm tkun soffriet minħabba xi inġustizzja. Għax tara li dak il-kastig mhux se jkun ta' benefiċċju għall-persuna, imma se jkompli jitfaħħa iktar fil-fond. Il-maħfra hija gratwita, hija don, jiġifieri tingħata bħala regal. Dawk li jaffru ma jinsewx,
imma jażlu li jkissru dak iċ-ċirku vizzjuż ta' distruzzjoni li lilu ikun ġabilhom tant batija. Iju niftakru bħal nies li ħallew impatt kbir bħal Nelson Mandela li għalkemm kien frott ta' inġustizzji kbar kien kapaċi jkun promotur tal-paċi f'pajjiżu fid-dialogu sinċir u onest. Il-Papa jitkellem ukoll fuq il-gwerra u jgħid li din ma qiegħed soluzzjoni għax ir-riski probabbilment ikunu ikbar mill-benefiċċji li din suppost iġib u l-Papa jagħmel statement kategoriku. Ma hemm l-ebda gwerra ġusta. Għal-Papa l-gwerra hija il-falliment tal-politika u l-umanità. Fl-aħħar nett f'dan il-kapitlu, il-Papa ma jistax jonqos jitkellem dwar il-pena kapitali, il-pena tal-mewt, u jgħid li l-Knisja hija kommessa li tiġi abolita mad-dinja kollha.